Għodwa mhux tas-soltu fil-Knisja tal-Immakulata Konċizzjoni ta' Bormla wara li tul il-lejl seħħet serqa li matula ttieħdu oġġetti li l-valur tagħhom ilaħħaq l-20,000 ta' euro. Is-serqa seħħet bejn il-lejl tal-ġimgħa u s-Sibt u l-ewwel indikazzjonijiet urew li persuna jew persuni xxabtu mal-scaffolding li bħalissa hemm l-faċċata tal-Knisja minħabba ir-restawr li qiegħed isir. Min kien minn hemm daħal minn tieqa żgħira u kompla biex tefa' ħabel minn fuq il-kor biex ikun jista' jixxabbat miegħu u jinżel għal isfel. Huwa maħsub li nsterqu madwar 18,000 euro f'oġġetti bħal pissidi u ċibborju u xi kalċijiet minn ġewwa s-sagristija. Insterqet ukoll l-labra tal-brillantini li fil-jiem tal-festa kienet titwaħħal fuq il-kwadru tal-Madonna. Il-labra hija stmata li tiswa madwar 20,000 euro. Kien kmien is-Sibt filgħodu meta wieħed mis-sagristani tal-parroċċa, flimkien mal-Alfonso Grek li jgħin ukoll fil-Knisja, daħlu fil-Knisja biex bħal f'kull ġurnata oħra jippreparaw għall-ewwel quddiesa. Kenna l-bib tal-ġemp li qegħdin naħa kien magħluq normali. Tħanna ġejna biex niftu l-bib tan-nofs u sibna li l-stanga maqluha u sforzata l-serratura fejn tintrabat ukoll. U daqshekk kienna ġara mhux normali. Kif infirxet l-aħbar mal-parroċċa ta' Bormla, bosta kienu dawk li nħasdu. One News tkellem ma' bosta Bormliżi, fosthom ukoll dawk li resqu lejn il-Knisja biex jisimgħu il-quddies ta' filgħodu. Iżda spiċċaw ma tħallewx jidħlu minħabba li l-Knisja kienet magħluqa għall-investigazzjoni. Dispjaċiru għax il-Knisja ta' Bormla qiegħda meqjuma ġifieri kulħadd toħobba u ma tistennihom ġew l-affarijiet u qisek. Dispjaċini ħafna dik il-verità. Ekku anke jien dispjaċiru għax jien kont ġej il-quddies u kont qed nipprepara wkoll biex naqra fil-quddiesa u kien l-arċipriet u l-viċi u l-pulizija iċempel u qed jgħidu li u l-arċipriet għalli ferquna għalli telgħu mal-armar aktarx. Ħaġa kera ħafna li jagħmlu ġar ħażinu. Imbagħad fil-Knisja xtejt mhux għax ma jiddispjaċik x'għax jisirqu l-ħadd ieħor imma l-Knisja. Ma tħoġ pjaċir żgur mhux forsi hu. Tista' temmen bil-Knisja u ma temmenx, ma tħoġ pjaċir ver bis-serq. Mhux il-Knisja biss, is-serq għal kulħadd ħażin għax nagħmlu ġarrabu. Fuq il-post kien hemm bosta pulizija minn taqsimiet differenti li ssoktaw bl-investigazzjonijiet tagħhom tul il-jum filwaqt li nfetħet ukoll inkjesta maġisterjali.